Raġel ta' 38 sena minn Ħażebbuġ baqa' jinżamm arrestat wara li tressa l-qorti b'rabta ma' tliet serqiet minn sit reliġjużi fis-Siġġiewi u f'Ħażebbuġ. Fis-qarrija l-pulizija qalet li matul dan ix-xahar ir-raġel żgassa santwarju kappella li minnhom seraq diversi oġġetti fosthom kalċi u flus kontanti, kif ukoll seraq minn kaxxa ta' donazzjonijiet ta' statwa. Ir-raġel ġie arrestat f'Ħażebbuġ mill-Pulizija mid-Dipartiment ta' Rjati Maġġuri u d-distrett ta' ħall-Qormi. Fil-qorti huwa wieġeb mhux ħati għall-akkużi miġjuba kontrih. Raġel ta' 35 sena mill-Imġarr inżamm arrestat wara li fil-qorti wieġeb mhux ħati li stupra lil martu li m'għadux jgħix magħha. Ir-raġel ġie arrestat wara rapport li għamlet il-mara lill-Pulizija li allegat li ġiet stuprata meta marret id-dar biex tiġbor xi affarijiet personali wara li kienet diġà ftemet ma' żewġa li se tagħmilek. Palissa l-koppja dejja minn proċeduri ta' separazzjoni. Ir-raġel ġie akkużat li stupra lil mara li sfurzat tagħmel atti ta' natura sesswali li żamma kontra l-volontà tagħha. Li daraba ħafif. Fil-qortinat li ċertu ġrieħi fuq il-mara kienu viżibbli meta marret ir-rapporta lill-Pulizija. It-talba l-ħelsien mill-arrest ġiet oġġezzjonata mill-prosekuzzjoni fid-dawl tan-natura serja tar-reat u anki għaliex qed iridu jiexdu numru ta' xhieda. Il-qorti ċaħdet it-talba l-ħelsien mill-arrest minħabba l-biża ta' intralġ tal-provi. Anabel Fernandez, Spanjola li tgħix Malta, ġiet immultata 500 euro tal-importat il-kannabis illegalment f'pajjiżna. Il-mara mettiet l-akkużi miġjuba kontrija. Fil-qorti ġie spjegat kif id-droga nġibet f'pajjiżna f'pakkett tal-UPS li ġie inċertettat u miżmum mill-Pulizija. L-awtoritajiet mill-ewwel arrestaw lill-mara. Fid-dawl tal-fedina penali nadifa tal-mara ittieħdet id-deċiżjoni li tiġi immultata.